Il-Gvern qed ikompli jaħdem bla qiegħda biex is-surplus li qed jinħoloq jitgawda minn kulħadd. Waqt intervista fuq One Radio il-Prim Ministru Joseph Muscat saħaq kif xhieda ta' dan huwa l-investiment kontinwu fit-toroq ta' pajjiżna bħala parti minn proġett ta' 700 miljun euro. Dawn huma xogħlijiet kollha li jsiru fiħdan il-programm li ġie approvat mill-poplu fl-elezzjoni ġenerali ta' 7 snin illi fihom dawn is-7 snin ħajsiru it-toroq kollha tal-pajjiż. It-toroq kollha tal-pajjiż u n-nies jafu li verament ħajsiru t-toroq kollha tal-pajjiż għax qed jarawhom jiseħħu ta' kuljum dawn ix-xogħlijiet. U għalhekk hemm il-fiduċja. Barra minn dan, grazzi għal riżultati pożittivi li qed jikseb pajjiżna, minn din il-ġimgħa se jibda jingħata servizz ta' trasport b'xejn lit-tfal tal-iskola. Skema li s-suċċess tagħha ġab problemi ġodda. The good news huwa li minn issa nistgħu ngħidu li din l-iskema hija ta' suċċess. Il-not so good news huwa li jatem nies li jridu issa jużaw din l-iskema u li m'hemmx biżżejjed vannijiet u rotot biex ngħidu hekk disponibilità fuq ir-rotot biex tkun available mal-ewwel qegħdin naħdmu biex naraw li din il-problema tiġi risolta. Fl-istess intervista, il-Prim Ministru ħares lejn stqarrijiet tal-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija li fl-aħħar jiem prova jerġa' jagħmel kwistjoni politika mill-vjolenza domestika. Meta aħna bħala gvern ressaqna il-liġi illi permezz tagħha saret iktar iebsa il-liġi kontra min jagħmel vjolenza domestika u saret iktar b'saħħitha id-difiża tal-vittmi tal-vjolenza domestika, il-kap tal-Oppożizzjoni vvota kontra din liġi. Il-Prim Ministru innota wkoll id-dikjarazzjoni tal-kap tal-Oppożizzjoni meta qal li l-Gvern irid id-diskussjoni dwar l-użu rekreazzjonali tal-marijuana biex jirbaħ il-voti taż-żgħażagħ ta' 16-il sena. Il-Prim Ministru qal li l-ġenerazzjoni 16 jinteressa ferm iktar mill-marijuana. Altru milli iż-żgħażagħ ħsiebhom biss fid-drogi, ġieħ kemm hemm. Iż-żgħażagħ ħsiebhom f'pajjiżna u fil-futur. Dak li jinċert minnu u dak li nappella l-kap tal-Oppożizzjoni biex jitkellem ma' aktar tfajliet u ġuventur u jara fiex verament ħsiebhom iż-żgħażagħ tagħna. F'ħarsa lejn il-qabda ta' tunellati ta' droga li ma kinux immirati għal pajjiżna, il-Prim Ministru innota l-ħidma eċċellenti tal-awtoritajiet konċernati. L-awtoritajiet kompetenti għataw figura eċċezzjonali l-awtoritajiet u mal-istituzzjonijiet internazzjonali u dan ikun pajjiż fejn tirrenja r-rule of law mhux paroli bil-paroli ma fatti u fatti konkreti ħafna.